biex jiffaċilitaw ħajjet il-konsumaturi u s-servizz li jingħata numru ta' negozji, għaqdiet mhux governattivi u anke studenti ippreżentaw soluzzjonijiet teknoloġiċi. Rikonoxximent ta' dawn is-soluzzjonijiet ingħata fir-raba' edizzjoni tal-Premijiet eBiz imtella mill-Awtorità tal-Komunikazzjoni f'Malta. In-nominati tqasmu f'6 kategoriji differenti. Kull kategorija tirimarka soluzzjoni li tkun ikkreat f'dak il-qasam. Tkellimna ma' James Bonello li spjega s-soluzzjoni li għaliha kienet innominata il-kumpanija tiegħu. Aħna krejajna e-commerce solution mela krejajna prodott ngħidulu Mothercare Core li eventwalment ħajġi implementat għal madwar 50 pajjiż. Ikollhom localization, lingwi, payment methods. Tkellimna wkoll ma' Claudia Taylor, kap eżekuttiv ta' SOS Malta fejn spjegat kif it-teknoloġija għenet fl-aspetti soċjali. Kellimni.com li huwa online servizz, ġifiri via l-internet, fej il-żgħażagħ jistgħu jidħlu ġo l-internet u aħna nagħtuhom l-għajnuna u l-appoġġ u nirreferuhom anki għal xi counseling. F'dawn il-premijiet l-istudenti wkoll għandhom l-opportunità li jeżibixxu x-xogħol tagħhom. Bħal-każ ta' Arthur Ġerada fejn spjega magħna it-teżi li jagħmel birsib li tkun iffaċilitata il-ħidma tal-kura tas-saħħa. Sar analiżi ta' jekk hemmx interess min-naħa tat-tobba u min-naħa tal-pazjenti li jużaw soluzzjonijiet li huma bbażati fuq IT biex jagħmlu użu aħjar mit-teknoloġija. Is-Segretarju Parlamentari José Herrera qal li dawn it-tipi ta' soluzzjonijiet innovattivi qed iħallu impatt pożittiv fuq l-ekonomija ta' pajjiżna. Saħaq li l-Gvern huwa kommess li jagħti l-għajnuna meħtieġa lil kumpaniji kbar. Irrimarka kif sena wara oħra in-nominazzjonijiet għal dawn il-premjiet qegħdin jiżdiedu. Fi kliemu dan juri l-interess ta' bosta fl-aspett teknoloġiku.